Ħaġa oħra li Papa Giovanni Paolo II jitkellem dwarha hija il-mortifikazzjoni u s-sawm li San Ġwan Maria Vianney kien jagħmel għal konverżjoni tal-parroċċa tiegħu. San Ġwan Maria Vianney kien idur jibki bil-lej jgħidu mulejtin il-konverżjoni tal-parroċċa tiegħi. U darba meta qassis għallu jiena pritkajt tlab tal-parroċċa tiegħi, però ma kienx hemm konverżjoni. San Ġwan Maria Vianney għallu ma somt tal-parroċċa tiegħek int. Għallu tlabt imma somt. U din mistoq saqsilu ċaru tont għallu ma somt u naħseb San Ġwan Maria Vianney tistaqsija lilna saċerdoti llum. Aħna nsumu għall-parroċċa tagħna. Aħna nsumu għall-poplu tal-Alla f'dat fidejna. Jew nitolbu biss. Hemm bżonn li nsumu għaliex kif insibu fil-kelma tal-Alla ċerti xjati nitilqu biss bit-talb u s-sawm. Forsi aħna ma nemnux li s-sawm huwa soluzzjoni għal ċerti ċirkostanzi fil-parroċċa għall-poplu tal-Alla f'dat fidejk. Il-qaddisin dak kien is-soluzzjoni iva f'ċerti momenti li jitolbu u li jsummu. Ejjew ma nibżawx naqbdu din il-bluwa tas-salib fil-ħajja saċerdotali tagħna. Inti ssum għall-Knisja f'data fidejk. San Ġwan Maria Vianney jgħidilna l-Papa kien konxu li kull bżonn jitqaddesu biex iqaddes l-oħrajn. Kien konxu li mhux saċerdot li tkun, imma saċerdot qaddis għaliex kellu għall-qalbu l-konverżjoni tan-nies u l-konverżjoni fil-waqt hija rigal ta' Alla u ħidma tal-bniedem, il-qasis ma jistax jimponi l-konverżjoni ma jista' jidħol jimmedja kemm bil-qawwa tas-sagramenti. Però wkoll bil-prezz personali li s-saċerdoti li taħallas għall-konverżjoni tal-medembin li l-Papa Benedittu XVI fl-ittra li tas-saċerdoti din is-sena għalinna ma nibżawx mill-inħarsu prezz personali għall-konverżjoni tal-midneb fit-talb u s-sagrifiċċji li aħna rridu nagħmlu. U l-identità saċerdotali San Ġwan Maria Vianney kif toħroġ fieħu jesprimiha l-Papa Giovanni Paolo II f'din littra illi tkellimna fuqha b'daw l-aħħar 4 katekiżijiet hija din. Fis-saċerdot Kristu jgħix mill-ġdid il-passjoni tiegħu minħabba l-erbieħ. Dan mhux kliemu huwa kliem Giovanni Paolo II fid-dawl tal-Kura Tars. Fis-saċerdot Kristu jgħix mill-ġdid il-passjoni tiegħu minħabba l-erbieħ. Eżis ħut lajċi poplu tal-Alla. Apprezzaw dak li mulej qed jagħmel fis-saċerdoti tagħkom. U eżis saċerdoti, tibżawx, nitlobkom dan f'isem Ġesu f'isem il-Knisja, tibżawx li Kristu jgħix mill-ġdid fikom minħabba is-salvazzjoni tal-irwieħ. Tibżawx li Kristu jgħix mill-ġdid il-passjoni fikom minħabba is-salvazzjoni tal-irwieħ. Jalla dan il-klim tal-Papa fid-daw tal-Kura Tars jinfet il-qalb tagħna ħalli jagħtina l-qawwa l-kuraġġ nifhmu minn aħna bħala saċerdoti.